Merħba. Fisem l-Università ta' Malta, jiena Mari Mikallef li ser nigratwa mill-Fakultà tal-Edukazzjoni. U jiena Wayne Farrugia li ser nigradwa mill-Fakultà tal-Arti. Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Rat il-Ħajr f'jum il-gradwazzjoni. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament, nirringrazzjaw lill-Eċċellenza tiegħu l-Isqof Monsinjur Joseph Gallia Kurmi li ġentilment oġbu jilqa l-istedina tal-Università ta' Malta u jippresjedi ċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Nilqalilkom proretturi, il-korp akademiku u fl-aħħar mhux l-inqas nilqalilkom sħabi gradwati fil-livell postgraduate tas-sena 2021. Illum qegħdin hawn biex kemm bħala individwi kif ukoll bħala grupp ta' gradwati ta' mill-Università ta' Malta nirringrazzjaw lil Mulej tal-għajnuna li tagħna f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna. F'din il-ġurnata ta' ċelebrazzjoni niftakru wkoll fl-istudenti u fl-istaff li m'għadhomx magħna. Kienu bosta dawk l-esperjenzi b'taħlita ta' emozzjonijiet differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk għal din l-Ewkaristija ta' Ratt il-Ħajr. Għalhekk, ejjew flimkien ninaqdu quddiem il-Mulej biex nirringrazzjawh ta' dan is-suċċess li ksibna, ta' kull ma għamel magħna matul dawn is-snin, u biex ikun dejjem magħna fil-vjaġġ li kull wieħed waħda minna imsejħin għalih. We would like to add a hearty welcome to our English-speaking graduate colleagues. Welcome to the celebration of Thanksgiving on the much-awaited day of our graduation. Today may be considered as the link between 2 points in our life, of one continuous journey. May we take the opportunity to celebrate all we have achieved till now, and thank God for this, and also seek His guidance for the path ahead. L-ewwel qari ser jinqara minn Christine Gallia li ser tigradwa mill-Fakultà tat-Teoloġija, is-Salm ser jinqara minn Karl Karwana li ser jigradwa mill-Fakultà tal-Inġinerija u l-Vanġelu ser jixxandar mid-Djaknu Reverendu Sean Abela. It-talbiet tal-komunità se jitressqu quddiem il-Mulej fis-simna minn Dylan Sejkel mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni, Claire Camilleri mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà, Teresa Mizzi mill-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija, Mirabella Zoppardi Delija li ser tigradwa mill-Istitut tal-Turiżmu, l-Ivvjaġġar u l-Kultura, u Thomas Mifsud mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni. L-offerti ser jittellaw fis-simna minn Alexia Farrugia mill-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy, Matthew Vella mill-Fakultà tax-Xjenza, Fiona Gallia mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa u Clayton Saliba mill-Fakultà tal-Midja u Xjenzi. It-talba ta' wara tqarbin ser tintalab minn William Farrugia mill-Fakultà tal-Liġi. Il-mużika ta' din l-Ewkaristija qed tkun animata mill-kor u l-orgni taħt id-direzzjoni tal-Professur Michael Laws. Inħeġġukom biex flimkien nipparteċipaw bisħieħ din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nsellem il-proretturi, il-korp akademiku, staff amministrattiv kif ukoll ilkom studenti li se tiggradwaw, nistedinkom flimkien niċċelebraw din il-qudiesa biex nirringrazzjaw il-Alla u li nitolbu wkoll f'din il-qudiesa għal dawk kollha għall-istudenti speċjalment li ġew nieqsa tul is-snin tal-kors u speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar jiem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu.
Tieba u ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek. Biex aħna li qegħdin irrażnu l-ġisem u niċċaħdu fiħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti, tnikdux l-Ispirtu Santu ta' Alla li fih intom issiġillati għal-jum il-fidwa. Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat. Dan kollu warbuh minnkom u wkoll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħablilna u talilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Din il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor ta' ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla. U spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-spirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sobjena. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi, o Alla, u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Qalb maqsuma. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mhux kull min jgħidli mulej, mulej, jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smewwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli: Mulej, mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna, u mhux f'ismek keċċejna xjaten, u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom: lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn quddiemi, intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk, kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita,
ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li, meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu, għax hu kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Jum il-graduazzjoni huwa jum ta' ferħ u sodisfazzjon għalikom eżiż ħbieb. Is-soċjetà Maltija għandha bżonn persuni ta' fibra. Dan kollu nawguralkom li jkollkom ukoll il-kapaċità kritika li tgħinkom biex l-iswed tgħidulu iswed u l-abjad tgħidulu abjad. U fil-mument tal-prova ma ssirux kompliċi mal-ħażin minħabba il-biża. Tkunu qed tibnu fis-sod meta teżerċitaw il-professjoni tagħkom b'sens kbir ta' servizz u b'rispett sħiħ lejn id-dinjità tal-persuni li magħhom intom titrattaw. Ġesu għallimna li hemm insibu tassew il-milja fil-ħajja tagħna, mhux meta niqdew bin-nies għall-iskopijiet tagħna, jew meta nħarsu lejn l-oħrajn bħala mezz għall-gwadan tagħna, imma meta nagħtu servizz b'imħabba vera lil kulħadd. Dan hu li jagħmel il-ħidma tagħkom bħala professjonisti ħidma li tħalli ħafna ġid. Tħallux li l-ħidma tagħkom tkun immarkata mill-arroganza. Fakru li tjubija u l-ġentilezza huma sinjali mhux ta' djufija, imma ta' qawwa. Kif jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu il-Efesin li għandna kif smajna, imrar, saħna, korla, ajjat, tajjir, dan kollu warbuh minnkom u kolku ħażen ieħor kunu twajba ma' xulxin. Aħdmu biex fil-qadi ta' dmirijietkom u fis-servizz li tagħtu ma tagħmlux idolu lill-flus. Kemm jagħmel ikraħ meta l-flus ikunu sidin tagħna. Mod li dejjem ikonna l-kilba jkollna iżjed u iżjed u mod li n-nies inħarsu lejhom biss mill-lenti ta' kemm se jirrendu. Jekk il-flus flok mezz xieraq isiru l-għan ewlieni, tagħkom ikun bini fuq ir-ramel. Nixtieq nħeġġixkom tkunu nies ta' impenn. Lesti tagħtu semkom fis-soċjetà. Għandkom ħafna x'tistgħu tikkontribwixxu u bil-kreattività u l-enerġija ta' żożija tagħkom tistgħu tagħtu kontribut tas-sew pożittiv u siewi. Anki jekk tiltaqgħu ma' diversi eżempji ta' nies li jużaw il-pożizzjoni tagħhom biex jistanu huma, tħallux dawn jaqtawlkom qalbkom u ma jħallulkomx tieħdu sehem attiv sa fejn tistgħu u bl-aħjar mod li tistgħu. Il-sem li tistgħu tagħtu huwa l-preżent intom mhux biss il-futur tas-snin imma bħalissa tistgħu tagħtu ħafna kontribut siewi. U b'dan mod li tistgħu tkunu messaġġiera tat-tama, aġenti ta' bidla
ta' trasformazzjoni pożittiva fis-soċjetà Maltija llum. Fil-kontribut tagħkom sfida kontinwa hi wkoll il-ħidma mal-oħrajn. U din hi sfida aktar kultant tal min ikun studja u speċjalizza f'xi partikolari. Imma bħalma turikom l-esperjenza stess tagħkom fl-università hi bil-ħidma flimkien li tistgħu toħolqu xi ħaġa tassew sabiħa. Eżiż ħbieb, nawguralkom minn qalbi, għalhekk se nitlob ukoll f'din il-quddiesa llum biex il-Mulej iberikkom, ikun magħkom ħalli tibnu fis-sod u hekk tagħmlu tassew suċċess fil-professjoni tagħkom. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Stgħu rifqa. Mulej, nitolbuk tigwida lilna l-gradwati, ngħixu l-pass li jmiss bżelu lejn moralità. U biex nużaw l-erf li ksibna bl-istudju tagħna għal ġid ta' ħaddieħor, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-Ukreni kollha b'mod speċjali dawk li ntlaqtu direttament mill-gwerra. Ejn lill-mexxejja involuti biex ifittxu l-paċi qabel gwadan personali. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Enna Mulej biex nikbru iżjed fl-empatija lejn ħaddieħor, speċjalment dawk li ma naqblux magħhom, biex inkunu nistgħu ngħinu fil-bżonnijiet tagħhom, nuru mħabba lejhom u nifhmu l-problemi u d-batijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. For the people around the world who are sacrificing their time and resources for the well-being of others, give them courage and motivation to continue doing so and encourage others to follow their example. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Mulej, ejna biex nżommu l-imħabba u l-verità fiċ-ċentru ta' ħajjitna, biex inħarsu l-intrattaw lil kulħadd, anke lil min iweġġana jew min ma jaqbilx magħna b'imħabba. Filwaqt li nogħżu l-verità, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal b'let nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-frott li inti tajtna mulej aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsekrawhom mill-ismek. Bħalma inti tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġid li għaddi jekk li żied jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli ta' smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien si jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn għamma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħannix fi tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja tina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jistruħlix li titfgħu taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Lord Jesus, teach me to be generous. Teach me to serve as you deserve, to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to labor and not to seek to rest, to give of myself and not ask for a reward, except the reward of knowing that I am doing your will. Nitolbu. Int qatt ma tieqaf titmana u Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Amen nitolbuk li tal-ikel qaddis li tatina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.